Ir-rapport ta' Transparency International dwar il-perċezzjoni tal-korruzzjoni f'pajjiżna huwa ċ-ċertifikat tal-aħħar 5 snin ta' dan il-gvern. Dan sostnieh il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija kif fil-Parlament saħaq li dan huwa l-agħar riżultat li kisbet Malta kemm ilha ssir din ix-xorta ta' analiżi. Huwa saħaq li dan ir-rapport qiegħed juri biċ-ċar li gvern Laburista qed jippermetti li ssir il-korruzzjoni. Dan huwa iċ-ċertifikat ta' 4-5 snin ta' dan il-gvern. Ġabna fl-ar post li qatt kienet Malta. Wara għar mill-Brunei, wara għar mill-Botswana, wara għar mill-Rwanda. Postijiet fejn hemm gvernijiet militari li kienu medija u mifnija bi gwerer. U dan huwa l-prezz illi ħanħallsu għall-korruzzjoni. Adrian Dalija insista li esperti f'dan il-qasam ikkalkulaw li l-korruzzjoni f'pajjiżna hija stmata li laħqet il-mijiet ta' miljuni ta' euro li ma' flus setgħu intefqu għal aktar skejjel, sptarijiet jew għal housing soċjali. Madankollu kompla l-kap tal-Oppożizzjoni, il-gvern ma jinteressax bin dan kollu għaliex waqt li jgħid li huwa pro-business qed jinjora l-żgħir. Dan il-gvern mhux favur il-business, dan il-gvern is pro big business only u big business illi jkun hemm interessi partikolari. Aħna favur in-negozji kollha, aħna favur in-negozjanti iż-żgħar, aħna favur in-negozji tal-familji, aħna favur inċentivi li bihom ngħinu il-min qed jinvesti, jirriskja, qed jipprova jagħmel minn kollox biex itejjeb l-għajxin tiegħu tal-familja u allura eventwalment anka ta' pajjiżu. Adrian Dalija tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni tal-Korintja hekk kif saħaq li t-teorija tal-gvern ili l-ewwel jibni imbagħad jara kif jippjana, tant li dan kollu qed isir qabel jidħol fis-seħħ il-master plan għaż-żona. Din mija xejn għajn serqa mill-bwiet tal-Maltin u l-Awċin. Maħniex qed nisirqu lill-gvern, maħniex qed nisirqu lill-partiti, qed nisirqu lin-nies. Qed naffettwaw lil dawk li qegħdin id-dar jisimgħuna illi jaħdmu, jinsistu, jorqu biex jaqalaw il-ħobżna ta' kuljum. Filwaqt li insista li l-Oppożizzjoni hija favur it-turiżmu u l-investiment privat f'pajjiżna, Adrian Dalija insista li żgur illi ma taqbilx li l-art il-poplu Malti Wawċi minflok tingħata għal bini ta' skola, sptar jew housing tingħata lil privat b'dan il-mod u għal prezz ferm irħas milli suppost. U insista li l-poplu qed jinsteraq u l-gvern iddeċida li jitmaħħal wieħed flok li l-ħuq tal-ħafna li qegħdin ibatu.